San George missir satani f'kulawċ tarkaw difensur kunalina helm ta' barkam għax tulidek int l-onur ħriġt fuq it-tiranni nissalfina dik tjubitek żagħżugħ nobli u qalbini dlonk li bisna biqdu sitek il-konto San George int ma' Kristu u tqabad sa' mal-ard l-amijiet żomm taħt ħarstek dil-gżira li tħobbok li mħuħ nebba ċara l-femiet. U diamant prezzjuż tal-Knisja assess fuqna jixħed f'qalb ferħi mqaddes id-dawl tal-Alla kattar fina nftalid dal-wirt ewlieni xettel fostna l-fidi tiegħek aħna ġensek b'qawwa inwedu li marbuta nibqgħu miegħek il-qalħajr lill-qlub tagħna Ġorġjani fossaw qima bla qiegħda jagħtuk u ħatina l-ġidbin l-aktar għali lil-qudiem ħdejk fil-ġejn